Id-deputat Prim Ministru Ian Borg ħarab milli jwieġeb totalment dwar il-problemi li qed jaffaċċjaw iċ-ċittadini Maltin u Għawċin li jgħixu biżwit il-lokalitajiet turistiċi, partikolarment żoni bħal ta' Sliema, San Ġiljan u Wiswieqi. Meta affaċċjat bil-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, Ian Borg kien maġġel biex jitlaq mill-konferenza fejn prova jevita għal kollox illi jwieġeb. Net News staqsa dwar il-kriżi li ħakmet lokalitajiet pa' Swieqi u l-madwar illi qed jaraw turisti wet u qatti indiċenti fil-galleriji u fit-triq, storbju eċċessiv u vandaliżmu. Ian Borg jaħrab totalment milli jwieġeb. Għaw ħafna residenti li qed jaraw abbużi, nies jiġru fit-toroq, ħafna storbju, għad detriment tal-kwalità tal-ħajja tagħhom. Se tkun qed tagħmlu dwar dan? Jekk kont qed tisma' anke l-messaġġ u d-diskors tiegħi, tkellimt dwar propju dan ukoll. Tkellimt mhux biss dwar is-suċċessi, ma tkellimt dwar dak li qed jitkellmu n-nies fil-komunitajiet tagħhom, fil-pjazzezz, fid-djar tagħhom, imma anke fuq il-social media. U spjegajt ukoll kif il-gvern jirrikonoxxi l-isfidi li rridu naħdmu fuqhom flimkien, mhix soluzzjonijiet biss li jista' jagħti l-gvern. U meta pressat mill-medja sabiex jagħti soluzzjonijiet konkreti għal din il-kriżi, id-deputat Prim Ministru għażel li jiżżuffjetta b'din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Xorta m'intix qed tgħidilna x'ħad tkun qed tagħmel? Inti ħuħsib it-title, ħanġibu l-likes. Ġifieri. Ma l-fatt li qed titkellem fuq dawn l-affarijiet, meta qed nistaqsik mistoqsija ġenwina li qed tinkwita l-kulħadd huwa inkwetanti ħafna, inti deputat Prim Ministru fl-aħħar mill-aħħar ukoll. Jiena semmejtlek illi fid-diskors tiegħi diġà indirizzajt il-mistoqsija tiegħek. Ian Borg kien preżenti għall-avveniment illi fih l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti ippubblikat stħarriġ li juri kif fix-xhur ta' April, Mejju u Ġunju ta' din is-sena il-lukandiri raw numri pożittivi, jikkummenta l-President tal-MHRA Tony Zara. Verament illi għanna situazzjoni fejn l-accommodation owners kollha marru aħjar milli marru sena l-oħra. Iżda Zara semma wkoll kif l-istituzzjonijiet qed ifallu lin-negozji, kif is-sitwazzjoni saret inkontrollabbli u għaldaqstant għandu jkun hawn aktar infurzar fit-toroq, dan fil-waqt illi spjega li għandna nkunu viġilanti fil-konfront ta' grupp żgħir ta' turisti. Dan jaffettwa. Pero noqdu xej waħda attenti illi n-numru illi għanna ġol pajjiż huwa kbir u n-numru ta' nies li ma jkunux soċjali tajjeb huwa żgħir ħafna. Nittekli għaw dak in-numru żgħir biex ma jkollna xejn minn dan il-problemi. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister Mario Da Marco spjega li gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jinvesti f'turiżmu ta' kwalità b'investiment sħiħ fl-indafa, il-baħar u l-infrastruttura ta' pajjiżna. Dan sabiex fl-aħħar mill-aħħar Malta tattira turisti li jonfqu aktar u li jħarlu aktar fl-ekonomija Maltija.